Merħba, merħba għal din l-aħħar attività Merlin tul dan il-Festival tal-Ktieb żgur differenti u uniku fil-format tiegħu. U se nspiċċaw bil-kbir illum. Se nspiċċaw bil-kbir għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett għax ċert li ġa smajtu għax kulħadd sema bih 50 ġimgħat spara sal-quċċata tal-klassifika tal-bejħ u Malta fil-kodba tat-tfal u mhux tal-tfal, għax naf li hawn ħafna mhux tfal, oġobhom il-ktieb, huwa il-kreatura tal-bir ta' Simon Bartolo, Simon Mana, hello Simon. U it-tieni raġuni għaliex ħanaqgħu bil-kbir għax Simon illum ħajġi intervistat minn xi ħadd speċjali u partikolari ħafna mill-awtriċi Loren Vella ta' fuqha żgur kollha kemm intom li kont ngħid uħud imma ħafna minnkom żgur tiftakru li flimkien ma' Simon u Loren kienu kitbu it-triloġija tal-Fiddiens l-Infern, Witwirdien, Ġnien ta' Dmuħ. Allora interessanti llum nisimgħu lil Loren tintervista lil Simon dwar il-kreatura tal-bir. Mela, jiena reddint biżżejjed, se nħalli fidejkom Loren u Simon fidejkom. Grazzi, Chris. Grazzi ħafna tal-li stidintni biex nintervista l-Simon. Hello, Chris. Hello, Simon. U nsellem il-kull minn tisegwi din l-intervista. Simon, milni ħafna li spiċċajt naqra il-kreatura tal-bir u vera ħadd gost naqrah u xi ħaġa li impressjonatni hija kemm fih ħirwejja sbieħ u rwejja jintnu, kemm fih kuluri, ħafna kuluri vibranti, kemm fih tessuti u tentuf u kemm fih riċetti u affarijiet da kollu is-sensi. Xi ħaġa li waqt li qed naqra jiena vera bdejt il-xomm minn tiegħem kollox, bdejt inħoss u hija xi ħaġa li oġbitni ħafna, forsi l-iktar ħaġa li impressjonatni waqt li qed naqra. X'fettillek? Jiena sensi nħobbhom ħafna meta nkun qed naqra ktieb jew nara film jew anke fit-teatru nħu pjaċir li l-esperjenza ma tkunx biss viżwali. L-idea oriġinali kienet li kif taf inti mill-Fiddien ukoll dejjem inkun nixtieq li jkollna xi tip ta' mostru differenti ħafna. Il-Fiddien kien jidher normali ħafna ħlief għal difrejħ. Ma nagħtix spoilers għal min ħadu ma qromx. Però ġietni din l-idea li forsi l-biża' ma tkunx biss minn affarijiet li naraw minn kruha, imma l-kruha tista' toħroġ bis-sensi l-oħrajn ukoll. U xtaqt nibda l-ktieb bi kruha ta' rieħa, so brieħa kera. Mentri mbagħad hemm karattri oħrajn li għandhom pereżempju karattru waħda minnhom għandha rieħa li tfakkarhom fil-miliet. Kemm għandha rieħa sabiħa, rieħa ta' msimmer tal-qronfol u tkuk tal-kannella. Ukoll il-mess, ġifieri apparti x-xam, it-toma, l-kejkijiet, affarijiet kollha li nħobb, anki il-kesħa u x-xita fuq il-ġilda, li inħoss li meta nikteb nieħu pjaċir iktar jien allura nimmaġina li anke l-qarrej li l-esperjenza tkun iktar totali ma tkunx biss x'qed naraw, imma x'qed nisimgħu, x'qed inxommu, x'qed induqu, kollox. Għandu ngħid da kollu li qed inti vera joħroġ fil-fatt xi ħaġa li użajtu fil-pubblikazzjoni nifisha li hemm ir-riċetti fuq wara, ġifieri mhux biss hemm msemmijin kejkijiet u sopop, imma hemm ukoll ir-riċetti għal min jixtieq jagħmilhom. U dawk qatt nipprovhom daw il-kejkijiet qabel ma. Taqsi kejk ipprovajthomx qabel jew wara. Iva. Le, jiena inħobb insajjer imma ħelu kejkijiet ma tantx naf nagħmel, allura dawk kelli nipprovhom. U ma ġewniex tajbin mal-ewwel, ġifieri min ħajjipprovhom u ma jiġux perfetti ma taqtux qalbkom. Donnu weħel naqra għal ftit sekondi it-tnejn li intom weħiltu, ma l-aħħar li smajna meta qedtilna li ippruvajthom verament ir-riċetti. Ġifieri għal min provhom u ma ġewx perfetti jew biħsibu jipprovhom u ma jiġux perfetti mal-ewwel taqtawx qalbkom għax laqas li ma ġew perfetti mal-ewwel.
Jiena naħseb li doqt xi darba s-soppa tal-qarabali bil-krema tal-koka. Iva, dik inħobb nagħmilha fix-xitwa. Però s-soppa sewda ta' nerissa ppruvajt inġib l-ingredjenti, minn fejn ħanġibhom l-ingredjenti? Le, dawk laqqas jien, jew titmur fil-kamra ta' nerissa u tisir il-vażetti li għandha fuq l-iskafef, però mhux faċli għax hemm il-gwardjani għassa mal-kamra tagħha. Interessanti. Issa dawk ir-riċetti jinstemaw kollha vera tajbin u interessanti, però xi ħaġa li impressjonatni kienet il-fatt illi biex niġġieldu l-kreatura mhux billi natfu, imma billi nista' ngħidha din billi nħamġu. Din inħossha isa bil-maqlub tas-soltu. Bil-maqlub. Well, naħseb li taf li nħobb naqleb l-affarijiet. Ikunu meta xi ħaġa, nemmen ħafna li meta xi ħaġa tkun drajta u tkun issir iżda kien sensittiv qas tinduna li tiġri, mentri meta tbiddilha jew taqlibha terġa' ssir interessanti mill-ġdid il-ħaġa. Allura mingħajr ma nagħti ħafna iż-żejjed għal min għadu ma qrax. Hija kreatura li idejja qatt tidlik u l-ħmieġ. Allura hemmhekk il-kejkijiet u l-cupcakes jiġu utli ħafna biex niġġildulha. Qed nitkellmu dwar il-kreatura u dwar il-ħleq u jien xi ħaġa li issa qed ninduna sew mill-kitbiet kollha tiegħek, qed ninduna li tħobb ħafna l-ħlejjaq ta' barra minn hawn il-kreaturi. Fil-fiddien li vera ktibnihom flimkien imma inħoss li ħarġu ħafna iktar minnek milli minni bħala ideat il-kreaturi l-immarkati, pereżempju, l-idea li għandek kreatura li hija nofsa bniedem u nofsa annimal, kreaturi tal-fantazija. U f'Deformity wkoll kien hemm kreaturi li huma maħluqin ġenetikament. U issa għandna fil-kreatura tal-bir li fil-fatt huwa l-ewwel volum mhux hekk ta' triloġija li jisimha Ruxmata kreaturi, ġi hija ovvja li ħajkun hemm ħafna kreaturi. Ġejjin iktar, iva. Ġejjin iktar. Indunajt illi semmejt kreaturi illi jiena diġà qisni kont smajt bihom, kemm minnhom pereżempju semmit l-imħalla, il-bellija, l-imniefa, jien daw qisni nafhom dal-kliem. Iva, jiena li provajt nagħmel hu li nieħu idejat mit-tradizzjoni Maltija, mit-tradizzjoni tagħna stess. Untihom dik id-daqsxejn jew ħafna laqta kontemporanja, ndaħħalhom fl-istorja, jiġifieri ma provajtx noħloq storja li tmur fil-passat jew storja tradizzjonali, imma qbad dawn il-kreaturi li forsi n-nannit tagħna kienu jsemmulna tersqux lejn il-bir għax tal-biża', waħda mill-iktar affarijiet li kont nibża jien kelli tzija illi kienet tgħid lili u l-kuġin tiegħi dejjem xtaqna ninżlu fil-kantina, qatt ma konna tħanna ġokan, li kien hemm kukkudrill hemmhekk. U l-iktar post li kien jattirani dan it-taraċ għall-kantina x'qatt ma kont rajt kukkudrill. F'moħħi kukkudrill kien mostru. L-idea ta' dak kollu li hu stramp u differenti u daqsxejn tal-biża' tat-tirani. U nieħu pjaċir nesperimenta li jew naqbad bħall-immarkati u l-fiddin li huwa mmarkatu stess l-idea ta' bniedem imma li jkollu xi ħaġa differenti li tagħmlu kreatura, jew li naqbad il-kreaturi mill-folklor Malti, pereżempju bħall-imħalla, u ntiha dik xi ħaġa li tkun daqsxejn bħal bnedmin f'dal każ il-biża' li għandha mill-ħmieġ, mill-intina, mit-tedlik, mit-trab. U hemm tal-biża'. Sorry? Undunajt li hemm kreatura wkoll li mhijiex ġejja mit-tradizzjoni Maltija, il-Quetzalcoatl li hija diġà diffiċli daqsxejn biex tippronunzja. Kif iddeċidejt? Iva, għax dik naħseb hija parti mill-istorja ta' Krista, ta' Tzija Kristallina. Li ma nixtieqx nikxef wisq f'dan il-punt għax jista' jkun li hija xi ħaġa li ħadd toħroġ iktar kif fil-fatt huwa tip ta' serpent kbir
mit-tradizzjoni tal-Aztek f'dal każ. Imma fuq it-tija Krista huwa tatwaġġ. Hija tpinġija li tmim fuq dilit. Ġisimha kollu tispiċċa fuq dilit għandu rasu għaw u dembu għaw. Imbagħad dak li jiġri bil-boċċa l-ħadra ma ngħidu xejn. Vera ħelwin it-tpinġijiet fil-ktieb, fil-fatt indunajt b'dan it-tatwaġġ qabel ma bdejt naqra xem il-karattri kollha qegħdin mifruxin fuq in-naħa ta' ġewwa tal-qoxra, hemm tpinġijiet vera sbieħ, vera kuluriti. Nista' anke nurihom jien. Ħanuri lill-Krista. U l-Krista. Kif naf li kien proċess interessanti ħafna flimkien ma' min pinġihom daw. Ija, da huwa jismu José Luis, huwa Spanjol, li jiena fil-fatt qatt ma ltqajt miegħu. Nikdbu ħafna lil xulxin bi Chris ukoll, li ġifieri impartu l-idejat u ngħidlu x'kelli ovvjament għax huma jaqrax bil-Malti, ġifieri ma stajniex intuħ il-ktieb u ngħidu lu waqrah u pinġi. Allura kellu jkun hemm ħafna spjegazzjonijiet, traduzzjonijiet, tpinġijiet koroħ min-naħa tiegħi. Koroħ mhux fis-sens ta' Kroata Mostri, koroħ għax ma nafx impinġi. Imma mal-ewwel laqatni meta ġifieri rajt ix-xogħlijiet tiegħu meta Chris urini x-xogħlijiet tiegħu qabel u qed vera nixtieq naħdem miegħu. Jogħġobni ħafna xi pinġi manwalment, mhux b'mod diġitali. U ovvjament dik ħolqot daqsxejn anki avventura f'daw iż-żminijiet meta kien lockdown u ma setax imur il-posta biex jibatomna, ma m'għandux scanner id-dar, so dik kienet daqsxejn ta' avventura wkoll naħseb. Sorry, Chris. Skużawni d-defist. Le, konselkom, u fil-fatt naħseb kienu, għax huma vera ftit kif tafu l-illustraturi li jaħdmu bl-idej l-lum il-ġurnata, jiġifieri ebda użu ta' computer. Allora l-intertajna żmien kien propju fl-eqel tal-lockdown meta konna qed nagħlqu kollox u kif qal Simon anka sempliċement biex kif fiżikament sejbatomna, normalment kien imur f'xi buro speċjalizzat li skanjahom, jiġifieri kienet avventura ġewwa Ma setax jagħmilha għax kien imsakkar id-dar. Proset li rnexxilkom u jiena nħoss illi minkejja li l-lingwa hija differenti, ma jaqrax bil-Malti, però rnexxilkom tikkomunikaw tajjeb ħafna evokattivi ħafna. Il-karattri rajthom jaqblu ħafna jiena bej kif huma impinġin u kif bdejt nimmaġinhom jiena waqt li qed naqra. Ġifieri Jiena fil-fatt kont kuntent ħafna meta beda jibgħat il-karattri. Kien hemm affarijiet li pereżempju ma ftemilx eżatt, pereżempju ngħidlu Nerissa għandha dark circles around her eyes, li għalina tfisser ikollok il-lines. Mentre għalih tfisser kellha ħafna circles żgħar madwar għajnejha. U ġifieri kien momenti minn dawn, imma ikunu ħelwin daw l-affarijiet li qisu l-karattru jinbena bil-kitba tiegħu u tpinġija tiegħu. Allura kien hemm xi ħaġa li pinġew li affettwa lilek, ġifieri? Li biddilt xi ħaġa? F'dal-ktieb le, għax kont lest meta bdejna ntuħ l-affarijiet. Però jista' jkun li ċertu idejat li bit-pinġijiet tiegħu jista' jkun li affettwali it-tieni u t-tielet ktieb. Interessanti ħafna. Jiena ġbuni wkoll l-ismijiet tal-karattri. Kollha għandhom ishom ismijiet li nafuhom, però Mezzanina. Mezzanina l-iktar isem tad-daħ għalija għax Mezzanina jiena ridta tkun tan-nofs. Mentri fil-fatt sissa ma tantx tan-nofs hija naħseb li żar waħda minħuta. Ura għadna ma nafux jekk ħadu żball il-ġenituri semmgħuha Mezzanina mbagħad waqfu jew hemm xi aħwa oħrajn li għadna ma ltqajniex magħhom. Imma ma rridx ngħid. Skużani. Li hu l-personaġġ favorit tiegħek minnhom minn din l-ewwel minn dal-ewwel volum? Naħseb li Noe. Noe. Jew Kristallina flimkien jew Noe.
mill-mod speċjali kif jinkitab ismu, b'karattru li qasanna fl-alfabet Malti. Għaddaqna oranġo għal-mod kif jitkellem u jħobb il-pjanti u kif jilbes. Naħseb li għalija huwa l-iktar karattru u mużiċist. Jiena dejjem xtaqt nkun mużiċist, imma minix. Jiena kittieb minn flok. Ħadina fuqa u li affarijiet li dejjem nixtiequ dejjem nistgħu li ma nixtiequx nagħmluha. Intom il-karattri. Loren, inti kellek karattru favorit minnhom? Iva, fil-fatt Kristallina u Noe rajthom ikkulurita ħafna u ġbun immens. Oġbitni ħafna Nerissa ma nafx inħoss li hemm isni niggusta ħafna, alla volja qisu s-soppa ta' ħajja sewda, ma jiena nħoss li ħaniskopru affarijiet. Ma rridx ngħid iżejjed, imma naħseb naħseb li fit-tieni ktieb ħajoħroġ sigriet kbir fuq naħseb. Jiena l-kittieb naf. Tissemmi il-kodba li jmiss. Mela, diġà qisu għandna ħiel fl-aħħar tat-tieni volum li jismu il-kreatura ta' taħt is-sodda. U l-aħħar wieħed ma niftakrux. Il-kreatura tad-deb. Tad-deb, eżatt. Diġà huma mfasslin, diġà huma miktubin mid-dera le, kif qed. It-tieni ktieb ġifieri kważi lest. Bħala l-ewwel draft qed ngħidu, ma jmurx kulħadd jaħseb li ħajoħroġ għall-miliet. Bħala kitba t-tieni ktieb kważi lest u t-tielet ktieb infassal naf kif ħajspiċċa t-tielet ktieb ukoll. Li nista' ngħid dwar it-tieni ktieb ħanejt ħaġa dwar l-ewwel faċċata biss. L-ewwel faċċata tat-tieni ktieb hija l-aħħar faċċata tal-ewwel ktieb. Ġifieri jkompli eżatti il-mument fejn jispiċċaw ġifieri mhux tkun għaddiet sena jew dak il-mument eżatt l-istorja tkompli minn hemm dak li ħin stess. Isni ħadd ħil li iktar tal-biża'. U għall-istess età ta' Arreja dan qed nimmaġina Arreja ta' 19 snin u x'hekk. Forsi jkunu kibru sena. Le, għall-istess età. Xorta fih l-umorizmu, l-istess familja, jiżdiedu xi żewġ karattri ġodda, imma huwa forsi ftit iktar mudlam. Li kont sa ngħidlek hu li fda fil-kreatura tal-bir minħabba karattri minnhom naraw użu ta' lingwa oħra apparti l-Malti, il-Franċiż. Li ġbitni ħafna. X'kienet li waslitek għal d-deċiżjoni? L-istess ħaġa l-idea li għedna fil-bidu tas-sensi. Inħobb li meta noħloq kreaturi u f'dal każ karattrizzijiet ikunu ftit iktar tondi. Tondi fis-sens bħalma jitonda Kristax. Hija karattru. Però pereżempju Krista taf tagħmel ħafna kejkijiet tajbin, għandha l-kristalli, l-maġija tagħha issa dwar il-kristalli, għandha t-tatwaġġ li interessanti, id-doq ukoll, mużiċista wkoll. Jiġifieri li jkollhom ħafna affarijiet u din tal-lingwa issa xi ħaġa għaddejja li ddejjaq il-fatt li huma jinsaw peress li l-hom daw is-snin kollha jgħixu Franza flimkien hija u huwa Noe. Huma mdorrijin hemmhekk jitkellmu bil-Franċiż ara kultant hawnhekk toħorġilhom xi espressjoni u Nerissa tirrabja ħafna. Nerissa ilha iktar minnhom tgħix barra tgħix l-Ingilterra u kultant taħrabilha xi waħda bl-Ingliż ukoll. Però hemm l-idea wkoll ta' Nadja t-tifla li tant tinteressa dil-lingwa li taqbad titgħallem titkellem bil-Franċiż tal-imazzijieta u forsi wkoll fil-fond ta' qalbi biex inħajjar it-tfal jisiru jħobbu l-lingwi u jistudjaw iktar lingwi, jisiru jafu iktar lingwi. Naqbel perfettament miegħek. Għandi l-aħħar domanda. Naħseb li kieku Samuel jgħidli imma Simon inti ma tafx ħafna. Meta it-tifel ta' Loren meta ġieli jgħidli biex naqralu xi storja u tin iktib Franċiż.
U naqralu jien għal-aċċent tiegħi huwa dak li hu. U jħares lejja għax hu mrobbi f'pajjiż fejn kulħadd jitkellem bil-Franċiż. Imma Simon, inti ma tantx taf ħafna Franċiż. Bdejt naqra ħulu. Issa nibgħatlek. Ispara li jogħġbu. Għandi l-aħħar domanda. Bejn il-kejk maqlub tal-ananas u l-kejk tal-qawsalla, l-imtażel li mu l-favorit tiegħek? Tal-ananas. Dak għandi memorja speċjali marbuta miegħu. Dak il-kejk, meta kont għadni tifel, oħti Joyce u l-kuġina Doris kienu għamlu, huma kienu kellhom forsi xi 15 u għattaw nofstanar jagħmlu dal-kejk u jiena u l-kuġini l-oħrajn iż-żgħar narawhom u fl-aħħar doqnieh. Allura għandi memorja ta' din il-ġurnata dan il-nofstanar tal-kejk. Mentri il-kejk tal-qawsalla skoprejtu meta kont milux ħafna. Allura kieku jiena dak nażel. Jiena ma stajtx niddeċidi, però vera qabditni abtit ta' kejk. Iva, dik tiġri. Tkellimna ħafna fuq l-istorja tiegħek. Taqralna xi biċċa? Tafx ħanamel l-ewwel semmejna s-soppa s-sewda u l-ingredjenti speċjali li qegħdin fil-kamra ta' Tzjana Rissa u li hemm il-gwardjani speċjali. Jisimhom Sally u hemm oħrajn bħala. Allura ħanaqra il-kapitlu li jismu Sally u sħaba. Ħalli mmorru naraw daqsxejn il-kamra ta' Tzjana Rissa. Kienu diġà waslu fil-kurutur ta' fuq. Nadja ma qaditx taħsibha darbtej, fetħet il-bib tal-kamra ta' Tzjana Rissa u daħlet. Minnu fih ħasset xi ħaġa taqbes fuq spallita u tħokk ma' widinta. Wersqet, iżda ma ċċaqilqitx. Kienet Sally, il-brimbina ewlenija ta' Tzjana Rissa. Din imxiet minn wara Nadja biex marret għal fuq l-ispalla l-oħra. Nadja għamilha ġisimha xewk, iżda ma żardax titħarrek minn kif kienet. Kellha ida l-leminija fuq ħalqa biex twaqqaf lilha nnifisha milli terġa' twerżaq. Fil-kamra instamaw ħafna kliks. Hekk kif dawk il-ħafna saqajn tad-deb tal-brimb daw jaħbtu mal-art ma' kull pass. Imbagħad Nadja ħasset is-saqajn ta' Sally nigżula l-ġilda ta' għonqa. Meta dik il-kreatura ċkejkna dittila bil-mod sakemm waslet fuq rasa. Dak il-ħin ukoll Nadja lemħet il-brimbini l-oħrajn kollha resqin lejha. Hija twerċet bil-biża'. Sally waqfet fuq moħħ it-tifla hemm fejn kienet poġġiet iż-żewġ tiswaba Tzjana Rissa ftit tal-minuti qabel. Sally waqfet hemm għal ftit mumenti u f'daqqa waħda qabżet mal-art u bdiet miexja lejn sħaba li kollha daru u reġgħu qabdu sejrin lura lejn il-platt il-kbir tar-ram li kien hemm fuq il-komodina. Klikiti kliktik, klikiti kliktik. Nadja ħadet ir-ruħ. Ħarset madwarha. Kien hemm qatt ta' xkafef b'ħafna u ħafna oġġetti fuqhom. Kif jista' jkun li kellha dawn l-affarijiet kollha Tzija? Minn fejn kienet ġabithom u x'kienet tagħmel bihom? Kien hemm affarijiet li tista' ssejħilhom normali bħal kodba, fliexken tal-ħġiġ żgħar, bħal tal-fwieħa u oħrajn kbar daqs tal-luminata. Karti, inkwatri u statwetti żgħar daqs pasturi tal-miliet. Għalkemm l-ammont kbir tagħhom ma kienx normali, imma mbagħad kien hemm ukoll oġġetti li ma tistenniex li tara ġo kamra tas-sodda, pereżempju kazzola mimlija żrar, vażetti mimlijin b'likwidi ta' kull lewn immaġinabbli, platti mimlijin b'ħafna skorfini u viti u boltijiet u msiemer, u fuq kollox tgħidx kemm kien hemm rix ukoll. Ħaġa li ma tantx kien hemm fil-kamra kien dawl. Allura Nadja pruvat tixel is-switch, iżda Sally kienet pronta biex bi ftit klikkjaturi imħaffin waslet eżatt ħdejn id Nadja u reġgħet tfiet is-switch. Mid-dera il-brimbini ma ridux dawl qawwi f'kamrithom, fil-kamra ta' Tzija insomma. Ejja Tonin, qalet lil ħuha, dieħel jew se tibqa' hemm isek liċċassat. Antonin kien għadu fil-kurutur jikkontempla jidħol jew le. Imma hemm
Imma hemm il-brimp. Donna l-kelma brimp, lanqas bis-setet tiddurlu, tant kemm kien qed jibża. Hemm it-trinkets ta' Zzjanerissa rajthom jaqbżu fuqek. U ejja imma xaġeb. Waħda biss qabżet fuq u lanqas tandamet għalt uħtu li issa kienet qed tħossha kuraġġuża ħafna għax Sally kienet niżlet minn fuqha. Issa kollha f'posthom qegħdin fil-platt tar-ram. Minn barra dik li hemm ħdejn idejk laqlaq it-tifel, dik Sally qaltlu Nadja daqs li kieku hi u l-Brimba kienu jiklu l-kirxa flimkien, ejja idħol. Antonin daħal, ħapas fil-kamra u meta ra li ma ġralu xejn, ħanifs u teba' żewġ passi oħra. Iħares madwaru biex jara jilmaħx il-vażett tas-soppa tazzija. Kien f'dak il-mument li Sally qabżet minn ħdejn is-switch għal fuq spaltu. Kif ħassek it-tifel għajata bla mariet? X'ġara? Staqsit uħtu. Naħseb li il-povru tifel ma felax jitkellem bit-terror li kellu fuq u dak il-ħin. Tiċċaqlax għalt uħtu, imma xejn. Tinkwitax, dik issa tagħmel kif għamlet lili. Tmislek moħħok u titlaq lem. Sa dan it-tant il-Brimba kienet qabdet tila ma' ras it-tifel filwaqt li sħaba, it-trinkets l-oħrajn, kienu qed ifaqqgħu saqajhom debin mal-art. Sally waslet fuq moħħ it-tifel waqfet hemm għall-mument. Mument li ma kienx twil iżda li msejken Antonin raħ eternità. Oħtu ma tantx kienet qed tagħti kasu għax tittarrex li xkafef biex tipprova ssib dak il-vażett sabiħ bis-soppa l-misterjuża. Fl-aħħar lemħitu, marret tiġri lejn li xkaffa fejn ratu u xxabtet biex tipprova tilħqu. Meta ma rnexxilix restqet siġġu u telet bil-wifqa fuqu. Sally issa għamlet xi ħaġa stramba, telet fuq ras Antonin u bdiet taqbes kemm tiflaħ fuq xaru. Kif ħassek it-tifel beda jgħajjad isu miġnun. Il-Brimbini l-oħrajn irħawla l fuqu. Bil-fixla huwa waqa' mal-art u werżaq u jgħajjad u jipprova jgerreġ dawk il-ħlejjaq strambi minn fuqu. Battu, għajtet Nadja hekk kif ħatfet il-vażett imdaqqas f'idejha. Niżlet tiġri minn fuq is-siġġu u ġriet lejn huwa. Ejja, minn hemm hi, tlaqna l-barra, tlaqna. Antonin irnexxielu jitkaxkar sal-bieb u ħareġ fil-kurutur ma' oħtu. Dak il-ħin il-Brimbini kollha niżlu minn fuqu minn barra waħda li tagħtu tningiża tal-aħħar qabel telqet u telqu lura fil-platt tar-ram u fuq il-komodina. Imbagħad ġrat ħaġa tal-għaġeb. Il-bib tal-kamra stabat warahom waħdu. Fil-fatt l-idea ta' dan il-ktieb bdiet oriġinarjament minn ħolma li kelli fejn kien hemm platt tar-ram kbir b'ħafna affarijiet ġojjelli. Fil-ħolma dal-platt kien jisseħ il-platt tas-Saħħara u daw il-ġojjelli bdew jieħdu l-ħajja u joħorġu mill-platt u kienu ġojjelli forma ta' insetti jew forma ta' brimp. Kif huma fil-fatt il-brimp tal-ktieb mhumiex brimp organiku huma ġojjelli, u nafx jidhrux hekk. Vera sbieħ, nixtieq ikolli waħda minnhom fuq imma li tibqa' ġojjell, li tibqa' daw jibqgħu ġojjell, fil-fatt nigżu tal-metall jibqgħu imma eħe. Grazzi. Proset Simon qabel xejn. Grazzi Chris. Kemm rajtu kemm il-darba xorta qatt nisma' hekk mill-ġdid reġa' daħħalni. Issa ovvjament kif qed inti nistennew it-tieni ktieb u ħafna qarrejja diġà li jistennew. No pressure. Inti l-ewwel wieħed li ħataqrah ovvjament. Yes. Nixtieq nirringrazzja ħafna lil Loren, grazzi Loren Grazzi ħafna tal-għajt l-istedina u intervistajt tkellimt ma' Simon. Grazzi ovvjament lil Simon u proset biċċa xogħol vera dal-ktieb jibqa' jsorprendina wkoll. Grazzi lilek u lil Merlin anzi. Xej, grazzi. U biex nagħlaq nfakkar illi dal-ktieb il-kreatura tal-biret taraħa warajja issibuh minn ħwejjed tal-kodba kollha naturalment, issibuh ukoll intom minn forsi għatfadallu llum l-aħħar ġurnata biex tużaw il-vouchers li xi ħud minnkom ingħatajtu mill-iskejjel tagħkom. Tistgħu tużawhom anke fuq is-sit tagħna merlinpublishers.com, fittxu l-kreatura tal-bil
U b'mod speċjali għalikom jekk tixtiequ l-ktieb il-kopja tagħkom iffirmata mill-awtur minn Simon, kemm intom tixtru l-ktieb mis-sit kemm tniżlu fil-kaxxa tal-kummenti li tixtiequ kopja ffirmata u nibgħatulkom kopja iffirmata minn Simon. Grazzi ħafna minn ġid il kulħadd u saħħiet. Grazzi lilkom.